Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. For the love of food, Golden Drop. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Omna Malta u diġà qegħdin sqallija. Illum ħammorru Mawra f'belt Siċiljana magħrufa l-arkitettura barokka tagħha, famuża wkoll għaċ-ċikkulata tradizzjonali, preparata skont tradizzjonijiet antiki. L-isqaq indojoq, il-bini storiku u t-turġien joħolqu seħer uniku f'din il-belt. Illum b'Knockabout Sicilia ħammorru Modica. Mil-Porta Pozzallo ħansuq madwar 20 minuta biex nasal Modica. It-triq toffri veduti pittoreski tal-kampanja Siċiljana. It-triq taddik minn żoni bis-siġar taż-żebbuġ, vinji u anki rħula żgħar bil-muntanji fl-isfond. Eventwalment, it-triq tieħdok l-isfel lejn Modica fejn tidher il-belt sabiħa fuq oljiet, bini barokk u toroq dojoq li jagħtuk merħba akkoljenti. Mibnija fuq salb it-toroq ta' widien, Modica maqsuma prinċiparjament fit-tnejn. Modica Alta, il-parti ta' fuq, li hija l-iktar antika, u mbagħad Modica Bassa, Modica ta' isfel, xorta waħda storika, però mhijiex antika daqs il-parti ta' fuq. Mil-widien ta' Modica darba kienu jgħaddu xmajjar, imdawrin bil-bini. Iżda wara rar kbir fl-1902 dawn ix-xmajjar ġew mottija. It-triq prinċipali ta' Modica, Corso Umberto I, issegwi andament ta' waħda minn dawn l-xmajjar, fil-wied fil-punent ta' Modica Alta. Illum, l-iktar parti traffikuża tal-belt tinsab fejn jiltaqgħu żewġ widien, fejn Corso Umberto jinfetaħ fi Pjazza Municipio, Massa, minn arloġġ, fuq binja tas-seklu 18. Din il-parti t'isfel ta' Modica taf tkun kaotika minħabba traffiku u l-ħajja vibranti. Jekk kemm il-darba taqbad it-telat il-fuq u mbagħad issib ruħek fi kwartier medjevali antik Siċiljana. Xi partijiet mill-belt il-qadima għadhom iżommu s-seħer ta' raħal sqalli li jżomm l-awtentiċità tiegħu matul iż-żmien. Xi partijiet ġew rinnovati u restawrati. It-toroq dojoq, sqaqien u turġien żgħar u qniepel fl-isfond jagħtu karattru mill-iktar awtentiku Siċiljan lil din il-belt. Palazzo della Cultura huwa eks monasteru ta' Storijiet Benedettini li kien attiv matul is-seklu 17 sal-1860. Meta r-re ta' dak iż-żmien kien talab li din il-binja tirritorna għand l-istat. Illum, il-palazz jospita żewġ mużewijiet, il-Mużew Ċiviku u l-Mużew taċ-Ċikkulata. F'Modica hawn numru rimarkabbli ta' knejjes importanti, però żewġ knejjes li huwa impossibbli li ma taqafx qudiemhom u tagħmmirhom huma żewġ knejjes fuq l-istil barokk. Waħda minnhom qiegħda warajja, Duomo di San Pietro. Duomo di San Pietro oriġinarjament ġie mibni fis-seklu 14. Iżda ġie meqrut minn terremot devastanti fis-seklu 17, qabel ma reġa' nbena fi stil barokk fis-seklu 18. Il-Knisja hija dominanti fit-triq prinċipali Corso Umberto I u t-taraċ huwa mill-iktar eleganti, dekorat bi statwi kbar ta' apostli u qaddisin. Iktar fuq l-oljiet lejn il-parti l-antika ssib l-iktar knisja importanti u imponenti ta' Modica Alta. Knisja li hija mibnija fuq stil barokk bħal l-iktar binjiet importanti ta' żona, però fuq kollox mill-iktar majestuża u grandjuża. Il-Duomo di San Giorgio għandu faċċata importanti immens, b'torri tal-arloġġ u taraċ majestuż. Min ġewwa l-Knisja hija majestuża u wieħed isib numru ta' artifatti interessanti, pittura rikka tal-fidda u skultura fil-ġebel u l-irħam antika. Fil-Knisja issib ukoll l-istatwa tal-Patrun, San George.
F'Modica, il-festa f'ġieħ San George, kopatrun tal-belt fl-imkien ma' San Pietru, issir il-ħadd ta' wara 23 ta' April. Wara nofsinhar, fjum il-festa, isir il-ħruġ tradizzjonali tal-vara, fost ħafna konfetti u abbundanza tal-ob tan-nar, segwit minn purċissjoni solenni fit-toroq tal-belt. Karatteristika partikolari ta' din il-purċissjoni hija msejħa l-Adaltura del Santo. L-istatwa li tinġar fuq l-ispallel tal-parruċċana timxi b'pass maġġel u f'xi partijiet tkun ukoll qiegħda tinġar bil-ġiri. Dan biex tkun tista' tiġi simulata il-ġiri taż-żiemel ta' San George, il-galopp. Castello dei Conti huwa simbolu viżiv ta' din il-belt. Għal sekli sħaħ mibni fuq għoljiet tal-blat kien simbolu reali, twissija reali għall-edewwa ta' din il-belt, difiża naturali għal sekli sħaħ. L-istorja ta' dan il-kastell tmur lura s-seklu 12, mibni biex iħares fuq il-belt. Oriġinarjament kien fortizza difensiva u serva wkoll bħala sede tal-Konti ta' Modica. Il-kastell għadda minn diversi terremoti devastanti, fosthom dak tal-1693. Castello dei Conti huwa simbolu tal-istorja rikka tal-belt sabiħa ta' Modica. Modica hija belt rinomata u magħrufa għaċ-ċikkulata. Ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura jekk qiegħed bid-dieta ħankunu ta' ħafna tentazzjoni għalik, però xorta waħda hemm. Knockabout jirringrazzja lil Għandi appell għat-telespettaturi żgħar ta' Knockabout Sicilia. Flimkien ma' United Colors of Benetton irridu narawkom bl-uniformi tal-iskola. Ibatuli r-ritratti tagħkom, messaġġ privat fuq il-paġna owenbonnici.tv. U dak ir-ritratt li tibatuli, grazzi għal United Colors of Benetton, tistgħu terpu aċċessorji biex tgawduhom l-iskola. Qed nistenna minn għandkom. Modica belt żgħira fix-xlok ta' Sqallija, magħrufa għaċ-ċikkulata unika tagħha. Din iċ-ċikkulata hija preparata bl-użu ta' riċetta antika li nġibet Sqallija mill-Ispanjoli fis-seklu 16. B'differenza mill-ċikkulata tradizzjonali, iċ-ċikkulata ta' Modica hija magħmula bl-użu ta' teknika ta' proċessar kiesaħ li jippreserva l-qamħ naturali taż-zokkor u jagħtuha nisġa u toma distinta. Iċ-ċikkulata ta' Modica ssiba wkoll varjetà ta' tomiet biħwawar bħal kannella, vanilla, ċili li kollha kemm huma iżidu dimensjoni differenti lil din iċ-ċikkulata tant tradizzjonali. Jekk iċ-ċikkulata hija l-passjoni tiegħek, Modica hija belt għalik. Għax hawnhekk issib numru ta' ħwienet żgħar artiġjanali kollha jispeċjalizzaw fiċ-ċikkulata u l-isbaħ ħaġa hija li kollha kemm huma ittuk iċ-ċans li dduq it-tomit kollha qabel ma tixtri l-preferita tiegħek. Huwa importanti li ċ-ċikkulata ta' Modica tittikel bil-mod. Ma tomodix bħalma tomod ċikkulata konvenzjonali, iżda tieħu porzjon żgħira u tħalliha ddub f'ħallek biex tgawdi t-toma distinta u rikka li toffri din iċ-ċikkulata ta' Modica. Mattija, Modica kulħadd jitkellem fuq il-panina bil-laħam ta' żiemel tiegħek. Ejdilna naqra x'għandu daqshekk speċjali l-pane kol kavallo tiegħek. 25 minuta sewqan miċ-ċentru ta' Modica fid-direzzjoni ta' nofsinhar ta' Sqallija tasal fiż-żona kostali magħrufa bħala Marina di Modica. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. If it's bacon, it's Fior di Vita. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal
Cupra Born, full electric. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Mibnija fuq salib it-toroq ta' Widien, Modica maqsuma prinċiparjament fit-tnejn. Modica alta, il-parti ta' fuq, li hija l-iktar antika, u mbagħad Modica bassa, Modica ta' isfel, xorta waħda storika, però mhijiex antika daqs il-parti ta' fuq. Palazzo della Kultura huwa ex monasteru ta' storijiet Benedettini li kien attiv matul is-seklu 17 sal-1860. Modica, il-festa fġieħ San George, kopatrun tal-belt fl-imkien ma' San Pietru, issir il-ħadd ta' wara 23 ta' April. L-istatwa li tinġar fuq l-ispalel tal-parruċċana timxi pass maġġel u f'xi partijiet tkun ukoll qiegħda tinġar bil-ġiri. Dan biex tkun tista' tiġi simulata il-ġiri taż-żiemel ta' San George, il-galopp. Iċ-ċikkulata ta' Modica ssiba wkoll varjetà ta' tomiet biħwawar bħal kannella, vanilla, ċili li kollha kemm huma iżidu dimensjoni differenti lil din iċ-ċikkulata tant tradizzjonali. Meta nivvjaġġa dejjem tkun missjoni li nduq it-tomiet tradizzjonali tal-lokal u tomiet mhux tas-soltu abbinati mal-lokal. Illum qiegħed Modica ħdejn Mattija u Chiara li bil-food truck tagħhom litteralment qegħdin jimlew żaq in-nies tal-lokal u dawk li jżuru Modica. Ħdejja għandi pane e panelle. Mattija, pane e panelle. Semplice ma molto richiesto. Sì, perché parliamo comunque sempre. Mattija jispjegali li pane e panelle huwa ikel ta' triq popolari f'Sqallija. Dan jikkonsisti fi frittati magħmulin mit-tqiq ta' ċiċri, ilma, ftit tursin u niskata melħ. It-taħlita tissajjar fuq in-nar, imbagħad titpoġġa ġo forma u titkessaħ. La darba din tis-soda titqatta fi flili rettangolari rqaq u moqlijin sakemm jieħdu kulur debi u jiġu jqarnċu. Tipikament jittiklu bħala snack jew ikla ħafifa. Aperitivo che si mette in un piattino e si usa tanto per, come diremmo noi, per spizziliare. In maltese diciamo appetizer quando si serve con una bibita. Io oggi provo la vostra famosa pane e panelle. Wasal il-ħin li nduq il-pane e panelle. Fil-veru sens tal-kelma, meta inqas jintijem aħjar. Għax fis-sempliċità tagħha mill-inqas ingredienti, it-toma vera unika. Wow! ħamsa minuta sewqan miċ-ċentru ta' Modica fid-direzzjoni ta' nofsinhar ta' Sqallija tasal fiż-żona kostali magħrufa bħala Marina di Modica. Iż-żona ta' veleġġatura ta' Modica, magħrufa għal bajjiet bir-ramel sabiħ tagħha u l-ilmijiet ċari daqs il-kristall. Hija destinazzjoni popolari kemm man-nies ta' Modica kif ukoll mat-turisti li jkunu qegħdin ifittxu ħarba tranquilla viċin il-baħar. Il-bajja f'Marina di Modica hija ideali għall-awm u diversi sports tal-ilma. Ir-raħal innifsu huwa relattivament żgħir u jżomm atmosfera rilassanti anke fix-xhur tas-sajf. Hawnhekk issib għażla sabiħa ta' kafeteriji, ristoranti u ħwienet li joffru toma ta' kċina u kultura Siċiljana awtentika. Iż-żona hija magħrufa wkoll għas-sbuħija naturali tagħha, b'mixjiet ċeniċi kostali u l-opportunità li tirrilassa viċin il-kosta.
lura l-ħdejn Mattija u Kjara li bil-panini u l-food truck tagħhom saru punt ta' referenza kemm għan-nies residenti ta' Modica kif ukoll għal dawk viżitaturi bħali. Mattija, Modica kulħadd jitkellem fuq il-panina bil-laħam ta' żiemel tiegħek. Ejdilna naqra x'għandu daqshekk speċjali l-pane col cavallo tiegħek. Quindi noi facciamo un panino con la carne di cavallo utilizzando solo in... Il-laħam ta' żiemel jiġi tipikament imqattar qiegħ jew magħmul f'pulpetti. Imħawwar sempliċi bil-melħ, bżar u xi kultant xejjex aromatiċi bħal origano u basal muqli. Mattija jkompli jixwi l-laħam ta' żiemel għal perfezzjoni b'mod li jagħti toma affumikata u rikka. A differenza di quella più tradizionale, o si fa alla brace che è solo cavallo, sino cavallo, formaggio e cipolla che è più classica. Noi andiamo ad aggiungere pure un po' Ikompli jżid mar-riċetta biċċi tirqaq tal-gwanċale biex ikun jista' jżidu mat-taħlita tal-laħam. Mattija kompla jispjegali li wieħed mis-sigriet tagħhom sabiex ikollhom il-konsistenza perfetta għal panino col cavallo u għalli waqt li l-laħam ta' żiemel jibda jissajjar jiġi mqalleb b'ħeffa kbira. Dan minħabba li l-laħam ta' żiemel huwa meqjus laħam tari u biex jinħaraq huwa faċli ħafna. E la particolarità del nostro panino che piuttosto che usare formaggi industriali usiamo un formaggio nostro modicano che è un semistagionato, un caciocavallo, fatto da un piccolo caseificio locale che ovviamente a differenza di un formaggio industriale dà un sapore più particolare. Mattia, ti devo interrompere per dire un commento maltese sull'aroma che c'è. Kieku tafu r-riħat fuq li għaw bħalissa u hekk. Jekk ma jkollikx il-ġuħ żgur jaqblek il-ġuħ. U qed nistenna ħelqa li lessi ħalli nduq dan il-pane col cavallo. Pane con carne di cavallo huwa ikel ta' triq tradizzjonali Siċiljan, partikolarment famuż f'Katania. Fil-waqt li jista' jidher ikel mhux tas-soltu f'xi partijiet oħra tad-dinja, fis-Qallija huwa meqjus bħala panina awtentika u hija parti mill-kultura lokali tal-ikel tat-triq. Mangiare il cavallo. Sempre facendo attenzione a non farlo bruciare. E come tocco finale mettiamo il guanciale per un gusto più particolare. Wow. Grazie. Wasal il-ħin biex fl-aħħar induq dan it-tant imsemmi laħam ta' żiemel fil-ħobs. Mattija. Perfetto, Knockabout jirringrazzja lil Għalik li qed issegwi Knockabout Sicilia għandi appell meta f'kumpanija mal-ħbieb jew anke jekk qed tirrilassa waħdek, Pletter Salumi jinżel qasel. Flimkien ma' Fior di Vita nixtiequ nisimgħu minn għandek min fost sħabek ma tiddejjaq xejn taqsam magħhom Pletter Salumi Fior di Vita. Biex tipparteċipa sempliċi ħafna. Idħol fil-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv, sib ir-ritratt tiegħi flimkien ma' Salumi Fior di Vita u ikkummenta għandna b'isem u kunjom il-min tixtieq tinnomina biex ikun rebbieħ ta' din il-kompetizzjoni. Il-mawra tiegħi f'Modica sfortunatament waslet fit-tmiema. Modica hija belt żgħira li għandha ħafna stoffri. Belt li meta żżura mill-ewwel issibbu speċjali f'qalbek. L-appuntament tiegħi magħkom huwa l-weekend li ġej biex inkomplu niskopru iktar irkejjen ta' Sqallija u ntikom iktar idea x'tista' tagħmel jekk kemm il-darba iżżur din il-gżira hekk sabiħa tant viċin ta' Malta. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. Koliosh Authentic Greek Yogurt. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement.